Grupp ta' Maltin bħalissa jinsabu l-Kolumbja biex jagħmlu dik li tissejjaħ il-Lost City Track. Avventura li l-għanew li nitaħħawsa biex jgħinu l-tfal jagħmlu l-Cleft Lip Operation. Din il-belt li tinsab fis-Sierra Nevada de Santa Marta fil-Kolumbja tikkonsisti f'mixja kontinu li toffri bosta sfidi fiżiċi u anke dawk mentali. Hekk f'dan il-grupp Malti se jkun qiegħed jimbarka fuq din l-avventura eżotika. Net News kellem ma' Keith Marshall li huwa parti mid-delegazzjoni Maltija fejn ta' nektar dettalji dwar din l-avventura ġdida u unika. Avventura li matula se jkunu qed jgħinu 20 ta' tfal Kolumbjani. Ara jiena u għelna naħdmu b'dan il-metodu, aħna dejjem kena l-filosofija li l-avventura taf tintrabazzo mal-filantropija. Qabel fi żmien konna norganizzaw il-Kilimanjaro Challenge, forsi tiftakru dejjem. U issa in the meantime evolvejna għal Camino de Santiago, Mount Toubkal il-Marok u issa din l-avventura ġdida, jek sejħlu hekk. Differenti għax dillin ġungla, ġifieri aħna nibżaw mill-unknown, mhux dak li nafu, dak li ma nafux. Ġifieri sikkina issa taqta' b'żewġ naħat. Hemm il-biża ta' avventura, nemus, strib, brimp, affarijiet li jistgħu jikarġawlek ħafna ħsara. Fl-istess ħin, aħna nafu illi l-lan taħħad il-biċċa xogħol tissupera kollox. U dan huwa biex aħna niffinanzjaw il-kirurġija, il-surgery ta' tfal li jbatu minn cleft lip u cleft palate hemmhekk fl-akwati. Trid tqis dejjem li 800 euro il-kost tal-operazzjoni ta' tifel jew tifla hemmhekk hija ċifra illi ma tantx tħadd intlaħaq minn nies normali għax hemm ħafna faqar. Tintendi? Allura aħna bil-biċċa xogħol użajnija bħala pjattaforma biex niġbru fondi. Kull intervent ta' Cleft Lip Operation jiswa madwar 800 euro, fejn kollox sa' sanġabar l-ammont tal madwar 60 operazzjoni, li jfisser 60 tifel jew tifla se jkunu qed jiġu mogħtija ċans biex ikunu jistgħu jgħixu ħajja iktar komda.